Grazzi Reni, għet faħarni zzejiet, ta' jina xolti għaj namlu bħalma tamlu inti u jamlu kullħat hawnhekk. U nieħu gost imma li b'dalli namlu aħna nistgħu naraw il-prodott tagħna. Prodott sabiħ ħafna, għaqda kbira ħafna. Jien naf minn dak il-ftit li bdejna bih issa għandna l-appartamenti ġewwa Satin u hopefully sakemm nirtira jien u int ikonna l-appartamenti fiċ-ċentru ta' Londra. Grazzi ħafna, grazzi minn hena. Grazzi tas-sapport tagħkom. Għaluli biex inħabbar il-figura finali li hija ta' 1,888,495. Rekord. Proset Puttino. Kultant il-mistoqsija għaliex jiġi żmien ta' sħab. Taħbilna kull tweġiba u taf tkiet il-fond ta'